Fis-tqarrija l-Gvern ħanota ta' żewġ ittri ta' avviż formali mibgħuta mill-Kummissjoni Ewropea dwar id-deroga għall-għanijiet ta' riċerka u t-tagħlim fir-rigward tal-asafar tal-għana u dwar is-sistema ta' nfurzar u derogi brabta mad-direttiva dwar l-asafar. Il-Gvern qal li fil-waqt li se jkun qiegħed iwieġeb fi żmien stipulat huwa kommess li jibqa' jiddefendi l-interessi tal-kaċċaturi u nassaba Maltin u Għawċin biex jiġu protetti d-drittijiet tagħhom kif huma mħarsin f'diversi pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern irrimarka li huwa konvint li d-derogi applikati huma konformi mal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea dwar l-asafar u fost is-salvagwardji eżistenti hemm sistema ta' nfurzar ogħla minn dik li kienet talbet il-Kummissjoni Ewropea stess. Il-Gvern fakkar li fuq l-insib tal-Pluviero u l-Malvizz kienet il-Kummissjoni Ewropea stess li talbet emendi fil-qafas legali biex pajjiżna jkun konformi mad-deċiżjoni tal-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea fuq l-insib tal-asafar tal-għana. Il-Gvern qal ukoll li kienet il-Qorti tal-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea stess li fl-2009 ddikjarati fil-każ ta' Malta m'hemmx soluzzjoni oħra għall kaċċa tal-gamiema u s-summina f'Malta. F'Novembru tas-sena l-oħra l-Kummissjoni Ewropea saħansitra talbet lil Malta tanalizza f'aktar dettall il-popolazzjoni tal-Pluviero u l-Malvizz u sussegwentament il-Kumitat Ornis kien qabel unanimament li dan il-proġett ta' riċerka fuq il-Pluviero u l-Malvizz għandu jsir. Il-Gvern Malti qal huwa impenjat li jkompli jiddiskuti mal-Kummissjoni Ewropea sabiex jiġu ċċarati diversi diverġenzi filwaqt li jkun protetti d-delizzju tradizzjonali tal-kaċċatur u nassaba b'rispett sħiħ lejn il-liġijiet u kontra l-abbuż. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet Laqda BirdLife talbet li l-Gvern waqqaf l-insib fuq l-asafar tal-għana u qalet li hija laqda serja li l-Gvern għandu jisma' minnha.